ta' Ġunju ta' 1966 Anton LaVey iwaqqaf dak li jgħidu l-Knisja, l-ġanejt mi Knisja xejn, imma letteralment hija kontra Knisja Kattolika u parti essenzjali hija kontra l-Ewkaristija mqazza. Allura satanizmu organizzat, satanizmu li jrid jibni tempji fejn jiġi miqjum ix-xitan li jfittex anka id-drittijiet legali biex ikollhom dawn it-tempji, persuni li jsirqu l-osti konsagrati mill-Knejjes Kattoliċi kif jiġri anka f'pajjiżna, sabiex l-Ewkaristija mqazza tiġi disagrata, sabiex l-Ewkaristija mqazza tiġi mżerilha. Ix-xitan eżistijaj illi qed joħloq letteralment knisja kontra l-Ewkaristija. Qed joħloq dawn li jgħidulhom knisja huma satanika kontra l-Ewkaristija mqazza. U din wkoll eżisti f'pajjiżna għandna minn dawn l-affarijiet. Kemm hemm bżonn li min iqarben saċerdoti u lajċi noqogħdu attenti li min jitqarben verament jikkonsma l-Ewkaristija mqazza, mhux iżomma f'idejh u jitlaq lem. Imma noqogħdu attenti sistiji, niftħu għajnejna għax qed isiru l-abbużi u qed isir il-qerq sistiji. Hija weġġa għalina. Hija weġġa l-Knisja anke għadnu preservata s-Santa Sede jekk xi ħadd iżeblaħ l-Ewkaristija mqazza. Imbagħad eżistijej ħannuża kelma jibsa biex niftihem. Għandna Knisja aljenata mill-Ewkaristija. Naf li kelma jibsa li qed nuża però biex forsi nirrealizzaw xi kultant li l-Knisja hija aħna. Hija aħna x-xitan qed jingannana mhux billi iġenna nemmnu li Ġesu mhuwiex fl-Ewkaristija, le, dik l-ewwel waħda, l-Knisja mingħajr l-Ewkaristija. Mhux billi iġenna noħduha direttament kontra l-Ewkaristija niddisagrawha allura Knisja kontra l-Ewkaristija, fis-sens kif ġettilkom mhix kelma tajba Knisja ma biex nifhem xejdu satanisti. Imma qed ngħid aljenazzjoni mill-Ewkaristija. U dina hija ħafna drabi eżistijaj sfortunatament is-sitwazzjoni tal-Kattoliċi. Mhux kollha, u ma ngħid li mhux fil-maġġoranza, imma ngħid f'numru sewwa. U nixtieq insemmi eżempji konkreti kif qed ikollna aljenazzjoni mill-Ewkaristija. L-ewwel ħaġa stili ta' ħajja li huma kontra dnub bħal huwa pereżempju l-adulterju. Persuni li qegħdin jgħixu f'relazzjoni li mhix iż-żwieġ tagħhom, illi forsi llum jippruvaw itaffu l-kelma adulterju billi jgħidu kelma partner. U għadaħ fil-wiċċ il-kelma rridu nużaw hija adulterju dik turi l-verità x'inhi. U allura x'jgħixu dal-istil ta' ħajja ma jistgħux jirsqu qarbin. Ix-xitan irnexxielu jinganna illi l-persuni preferu dnub mill-Ewkaristija mqazza. U forsi dan impoġġuh xi drabi taħt affarijiet oħrajn li jistgħu jidhru ta' il-miskin li ħassra affarijiet hekk. Però l-punt jibqa' illi qegħdin jiċċaħdu mill-Ewkaristija. Ix-xitan jinganna anka l-Kattoliċi eżistijaj. Imbagħad għandna persuni eżistijaj illi it-taħbit u l-ħidma fil-Knisja li tista' tidher tajba, ma fil-fatt hija aljenazzjoni għax ma titlaqx u ma twassalx għall-Ewkaristija. Il-Vatikan it-tieni il-Konċilju fil-Lumen Gentium Mistej żball numru 11 kien fakkarna illi l-Ewkaristija l-għajn u l-quċċata tal-ħajja tal-Knisja. Meta fil-Knisja ikonna persuni jistgħu jkunu anke saċerdoti u membri ħafna attivi tal-Knisja, illi x-xogħol tagħhom ma jitlaqx mill-Ewkaristija u ma jwassalx għall-Ewkaristija, allura hemm xi ħaġa ħażina. Allura tinkunu aljenati mill-Ewkaristija, ma ħanix nibnu fuq il-qawwa ta' Ġesu fl-Ewkaristija, qegħdin nibnu fuq l-idejat tagħna, qed nibnu fuq il-qawwa tagħna nfusna. Qegħdin nibnu fuq il-proġetti tagħna mhux fuq il-proġett ta' Alla. Kif qalilna il-Papa Ġwanni Pawlu II fl-Ittra Apostolika fil-bidu tal-millenju ġdid, il-Knisja m'għandix pjan ieħor li f'dak li hemm fil-Vanġelu. Min jipprova jagħmel pjan ieħor kien jiżbalja. Imbagħad eżistijej għandna nuqqas ta' vokazzjonijiet li qed iċċaħħad il-Knisja mill-Ewkaristija f'diversi bnadi fil-Knisja. Forsi dejjem ma ħossuhiex f'Malta, però nkunu sensittivi għal dak li qed jiġri anke fil-Knisja para Malta. Inganni ieħor eżistijej. Ix-xitan li jnaqqar il-vokazzjoni saċerdotali, allura jnaqqas il-parteċipazzjoni tal-Ewkaristija fil-ħajja tan-nies. Imbagħad għandna nżkara Kattoliċi li l-materjaliżmu nassihom il-ħajja ta' dejjem. U allura naqqas il-valur tal-Ewkaristija, għaliex l-Ewkaristija f'idina Ġesu hija dik li tagħtina l-ħajja ta' dejjem, dik li ħatwassalna l-ħajja ta' dejjem. Meta għandna nies Kattoliċi illi huma aljenati bil-materjaliżmu sfrenat li qegħdin ngħixu lhom il-ġurnata,
aljenati mill-ħajja ta' wara l-mewt. Tara l-Ewkaristija titlef il-qawwa tagħha fil-ħajja tagħhom. Ma jibqgħux ifittxu l-Ewkaristija bħal dik li jarran tal-ħajja ta' dejjem kif nitolbu fil-Qudiesa. Kemm hemm bżonn eżistijaj niftħu għajnejna x'qed jiġri daw kollha tibeduna minn Ġesu fl-Ewkaristija mqazza. Xi drabi eżistija anke l-mod kif qed jiġi interpretat is-saċerdozzju Kattoliku. Għandna teoloġi u anke saċerdoti fejn ma jarawx ir-rabta bejn is-saċerdozzju u l-Ewkaristija, imma huma saċerdoti biex jagħmlu affarijiet soċjali li lin mill-Ewkaristija mqazza. Dun l-Ewkaristija mqazza ma tagħtix sens għal ħidma soċjali li s-saċerdot jista' jagħmel. Kif għamlet fil-ħajja ta' Madri Teresa ta' Kalkutta, l-Ewkaristija kienet lajn sabiex jaset ittaqdi verament Kristu fil-foqra. Allura għandna wkoll iva eżistijaj. Xi drabi min-naħa tas-saċerdoti stess kif jifhmu s-saċerdozju tagħhom li jifhmuh b'modi differenti minn dak li uffiċjalment fil-Knisja Kattolika. Għandna nganni eżistijaj kontra l-Ewkaristija ta' persuni u hawnhekk xi drabi huma persuni li huma fil-kleru illi huma kontra l-adorazzjoni Ewkaristika. Forsi hawn Malta dil ħaġa ma tantx inħassar kemm teżisti wkoll. Saċerdoti li huma kontra l-qima Ewkaristika. Ma barra Malta minna wkoll wedijat li jeħtlu illi isma' Ġesu waqaf l-Ewkaristija biex nirċevuha mhux biex nadurawha. Allura l-qima Ewkaristika l-adorazzjoni ġiet imneħħija. Jiena naf parroċċi sħaħ barra Malta fejn il-kappellani ma jridux l-adorazzjoni Ewkaristika. Mentalità li bil-mod il-mod xi kuntant titfaċċa anke bejnietna eżistijaj f'Malta, fil-Knisja f'Malta. Iva, nkunu aljenati eżistijaj anke mit-tifsira sieħa, il-Knisja fid-diversi papiet fit-talim uffiċjali tagħha tinkoraġġixxi wa vera li Ġesu waqaf l-Ewkaristija biex aħna nirċevuh, però sa mill-bidunet il-Knisja u qed titraċċa anke d-diskorsi ta' Sant'Augustin. Il-mument li jilek biex tqim il-Ġesu qabel ma tirċevih. Li tqim il-Kristu qabel ma tirċevih. Is-saċerdot għadu jżomm dak il-ġest bil-qabel it-qarbina tiegħu jinżel għal kubteħ iqim l-Ewkaristija mqazza qabel ma jirċeviha. Allora noqgħdu attenti sistiji. L-adorazzjoni ma nistgħux nifirduha bil-Qudiesa u l-Qudies titwassal ukoll għall-adorazzjoni. Xi drabi anke l-alienazzjoni mill-Ewkaristija innuqqas ta' rispett lejn l-ispeċi Ewkaristiċi. X'nuqqas ta' rispett insibu u dan qed jiżdied bil-kbir fil-knejjes pereżempju ħudu tagħna Malta Għawdex. Nuqqas ta' rispett minn ġewwa ibda mis-saċerdoti xi drabi kif ġieli jqazzu l-Qudiesa, min nies li jkunu jaħdmu fil-Knisja huma min huma, innuqqas ta' rispett. Minna li mmorru l-Qudies kuljum meta forsi nitkellmu fil-Knisja. Il-Knisja nġibuha gazin, nitkellmu fuq kollox, għadu l-gazzetti, x'ġara fil-futbol, u x'ġara hemmhekk, u x'ġara fir-raħal, u x'ġara fil-belt, u se tagħmel wara, u s-sajjart u x'ma sajjartx, u l-inkwit li għandek u li m'għandekx. Il-Knisja flok hija post ta' skietu talb, hemm il-preżenza ta' Ġesu, ġibnija verament pjazza. Il-Knisja li ġibnija pjazza, l-pjazza tar-raħal, estensjoni tal-pjazza tar-raħal, u naqqasna l-sens sagru tal-preżenza ta' Ġesu. Innuqqas ta' rispett esistixu drabi anka kif nitqarbnu. Tara nies li jitqarbnu f'idejhom m'għandi xejn kontra tqarbin fl-idej sakemm dan ma jnaqqas id-devozzjoni u d-dinjità lill-Ewkaristija. Ma jitqarbnu f'idejhom u jfarfru idejhom ma jagħtux każ ma jarawx ftit jekk hemm xi farka. Li aħna nemmnu li hemmhekk hemm il-preżenza anke farka ta' Ġesu fl-Ewkaristija mqazza. Eżistijaj għandna nuru din il-qima u rispett anke l-mod kif nagħmlu l-ġenuflessjoni qudiem is-sagrament, mhux nibqgħu għaddejjin ishom hemm xejn. Mhux immorru nitolbu qudiem l-istatwi u ma nagħtux qima l-Ġesu fl-Ewkaristija. Anke l-knejjes tagħna bir-riskju li qed isiru mużewijiet. U tara fi knejjes jinġieli rajthom Malta. Skosturisti għaddejjin minn qudiem is-sagrament qisu m'hemm xejn. Issa l-arti l-iktar ħaġa importanti li għandha l-Knisja fil-knejjes. Ċertament il-Knisja għandha il-beni kulturali tagħha li tuħsibhom ta' prezzhom u taqsamhom mal-oħrajn anke b'mod ta' evanġelizzazzjoni. Imma mhux b'dan il-mod li qed isir xi drabi. Fejn għaddu qudiem is-sagrament li qisu m'hemm xejn, litteralment m'hemm xejn għal uħud. Fil-veru sens tal-kelma u tweġġek, ma nistgħux nagħlqu ħalna qudiem l-affarijiet. Anke qed jiġru fil-Knisja mhumiex tajbin dawn l-affarijiet u mhumiex f'posthom li qed jiġru. U min responsabbli li jagħmel xi ħaġa dwarhom għandu jagħmel xi ħaġa dwarhom fil-kuxjenza tiegħu quddiem Alla. Għax jekk il-preżenza ta' Ġesu fl-Ewkaristija
ħannaqruha b'dan il-mod bin-nuqqas ta' rispettu qima li qed ikollna fl-istess knejjes tagħna maħbubin tiegħi, allura aħna nkunu ħati għal din il-ħaġa. Jekk il-knejjes ġibnihom mużewijiet, minn ftuħ ħanġibuhom oqbra. Għax mhux ħajkunu sinjal tal-ħajja ta' Kristu li hemm, qed nitirtaw bħala Kristu mejjed, bħala m'hemm xejn, qabar. U allura eżistien bżonn niftħu għajnejna u nagħmlu xi ħaġa. Aħna l-insara nibdew bl-eżempju. L-eżempju. U minn responsabbli, is-saċerdoti li huma responsabbli jieħdu azzjoni. Imma bħala knisja fl-imkien nagħmlu xi ħaġa din il-qima u r-rispett li l-Ewkaristija mqazza. Itqarbin fid-dnub il-mejjed. Persuni jeżistej li jersqu għat-qalbin u jagħmlu sagrileġġ jitqarbnu fid-dnub il-mejjed għax hekk iħossu mhux jitħoss. Imma x'inhi l-verità quddiem Alla kif waslitilna l-Knisja u l-verità tiegħu fil-kelma tiegħu. Mhux il-ħassis istijaj. Ġibna kollox inħossu, jista' jkollok ħass ħażin u jkollok ħass ħażin għandek bżonn it-tabib xi ħadd li jkurak.